Fil-bidu tas-seduta parlamentari tal-4 filgħaxija minuti biss qabel il-preżentazzjoni tal-budget mill-Ministru Tonio Fenech, id-deputat Franco De Bono reġa' saħaq li huwa se jkun qed jivvota kontra l-budget. U allura jiena, Mr. Speaker, fil-waqt li jien inżomm mad-dikjarazzjonijiet li diġà għamilt li bostingat fil-kabinet jien nivvota kontra l-budget. Fl-intervent tiegħu Franco De Bono informa lill-Parlament li qed ikun vittma ta' theddid fuq ħajtu fejn anke rċieva envelop biskartox fih, flimkien ma' messaġġ li jgħid li jekk jinżel il-Gvern, jinżel huwa miegħu. Jiena qed impoġġi fuq il-mejda tal-Kamra ittra anonima li rċevejt fost oħrajn fejn fiha biċċa skartoċċi waħħal magħha. Tajjeb u li taqra waqqa l-Gvern u ta' intu kollha l-dejjem. Qed nippreżenta fuq il-mejda tal-Kamra. Mr. Speaker, il-Madonna ma nafx tibkix jew le. Però noqogħdu attenti lin-nies li nsalbu, in-nies umani. Jibku wkoll. Franco De Bono qal li huwa jiġi trattat ħażin mill-Ministru Tonio Fenech minħabba l-każ tal-eks segretarju privat tal-Ministru tal-Finanzi Noel Borg Hadley. Jiena nibda biex ngħid u nippreċiża u se neġi biex nissostanzja t-talba tiegħi li l-attakki fuqi minn Tonio Fenech ġejjin purament minħabba l-fatt li xi ħadd mill-uffiċċju tiegħi iddefenda lill-assistent personali tiegħu. Hekk jogħġbok ma tistax timputa l-ebda motivazzjoni. Mela laqqasu ma jimputa kif se ngħid, Mr. Speaker. Fi waqt li qal li għal dawn l-aħħar xhur għaddej minn dak li huwa se jaħlu bħala martirju, Franco De Bono żied jgħid illi mu se jkun intimidat minn ħadd. Jien għaddej minn martirju, illi għaddej minn martirju għal aktar minn sena, minn attakki inġusti, feroċi fil-konfront tiegħi u nitlob il-protezzjoni tas-sedja, Mr. Speaker, sabiex jien bħala deputat elett mill-poplu f'demokrazija ikolli dritt, is-serenità u l-protezzjoni kollha tal-liġi illi jiena nwettaq id-doveri tiegħi skont il-kuxjenza tiegħi u skont il-ġurament tal-ħatra li ħadd il-Kostituzzjoni u ma nkun intimidat minn ħadd inkluż mill-Onorevoli Tonio Fenech.